وإحنا بلاغتيو تعيش الحياة لنسينا مع زمين. B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-kol. Bi gratitudni brad il-ħar lill-Alla nibdew sena ġdida fil-Knisja permezz ta' żmien ta' qabel il-miliet, iż-żmien tal-Avvent, fejn il-Knisja aħna dejjem nitolbu ejja mulej Ġesu, ejja. Ejju nidħlu għal din l-Ewkaristija billi nitolbu maħfra mid-dnubiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem bl-emil u billi ħallej dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti itolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, nitolbu. U Alla li tista' kollox anqal fil-poplu tiegħek rieda li bis-saħħa ta' emejjel tajba joħroġ jiltaqa' ma' Kristu ibnek li ġej biex jissieħeb miegħu fil-leminja tiegħu u jistħoqlu jikseb is-saltna tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Ara, għad jiġu jiem oraklu tal-mulej, meta nġib fuq dar Iżrael u dar Ġuda il-ġid li wettom. F'dawk il-jiem u f'dak iż-żmien intella minn niser ta' David rimja tas-sewwa, bniedem li jagħmel il-ġustizzja u s-sewwa fil-pajjiż. F'dawk il-jiem Ġuda jinħeles u Ġerusalemm tagħmmar b'moħħha mistrieħ u għalhekk isejħula il-mulej is-sewwa tagħna, il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr il-Alla. Ngħidu flimkien, lejk jinnerfa' ruħi mulej, lejk jinnerfa' ruħi mulej. Triqatek mulej għarrafni, il-modijiet tiegħek għallimni, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni, għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Ngħidu, lejk jinnerfa' ruħi mulej. Tajjeb u sewwa l-mulej, għalhekk juri triqtu lil ħatja, imexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem lil fqajrin it-triq tiegħu. Ngħidu, lejk jinnerfa' ruħi mulej. Il-modijiet tal-mulej kollhom tieba u fedeltà għal min iħares il-patt u l-liġijiet tiegħu. Mitħla l-mulej ta' dawk li jibżgħu minnu, lilhom jarraf il-patt tiegħu. Ngħidu, lejk jinnerfa' ruħi mulej. It-tieni qari. Il-mulej qawwilkom qalbkom għal meta jiġi Sidna Ġesu. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lit-Tessalonik. Ħuti, jalla l-mulej ikatrilkom u jfawwarkom bl-imħabba għal xulxin u lejn kulħadd, l-istess bħalma aħna nħobbu lilkom, ħalli jqawwilkom qalbkom u jkollkom dusija bla għajb quddiem Alla, missierna għal meta jiġi Sidna Ġesu imdawwar bil-qaddisin tiegħu. Fl-aħħar ħuti, intom tallimtu minn għandna kif għandkom timxu biex toġbu lill-Alla, kif ta' bilħaq qegħdin iġġibu ruħkom, aħna f'Sidna Ġesu nitolbukom u nħeġġukom biex tagħmlu xi ħaġa iżjed. Tafu x'tagħlim tajnikom permezz ta' Sidna Ġesu. Il-kelma tal-mulej.
نردو هاير للعلا. هللويا هللويا هللويا. Uri lilna mulej it-tiba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu ikun hemm sinjali fix-xemx u l-qamar, il-kwiekeb. Il-ġnus fuq l-art qalbhom ittaqtaq. Ma jafux x'jaqbdu jagħmlu minħabba l-ħsejjes tal-baħar u tal-imwieġ. In-nies ruhom ħirġa bil-biża' billi jobsru x'ikun ġej fuq id-dinja. Għax il-qawwiet ta' smewiet jitqalbu. Imbagħad jaraw il-bniedem ġej fi sħab b'qawwa u glorja kbira. Meta jibda jseħħ dan kollu, qawwu qalbkom, erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Oqgħodu attenti. U qisu li l-ikel u x-xorb żejjed u s-sokor ma jmewtulkomx qalbkom. Tħallux lil ħafna ħsibijiet għal ħtiġijiet tal-ħajja tagħkom jeħdulkom raskom li ma ssibuhx dak il-jum fuqkom għall rieda. Għax hu jum li għad jaqa' bħal nassa fuq kull min jammar fuq wiċċ l-art. Isru mela u itolbu l-ħin kollu biex tkunu tifilħu tgħaddu minn kull ma għandu jiġri u tieqfu quddiem bin il-bniedem. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Bil-qari tal-Vanġelu nindafu midnu bitta. Il-Vanġelu li qrajna llum huwa marbut ħafna ma' dak li smajna ġimgħa ilu. Vanġeli li smajna dawn l-aħħar ġranet. It-taqlib li jista' jkun hawn madwarna, il-gwerer, il-mart li jittieħed, il-bdil fil-klima. Taħsbu li Vanġelu li qed jinkiteb mhux iktar minn 2000 sen ilu, imma kelma li l-mulej qed jagħtina illum għal kull wieħed u waħda minna. Speċjalment illum li qed nibdew sena ġdida fil-Knisja. Avvent ġej. Kelma mill-Latin adventus ġej. Il-mulej ġej biex jiltaqa' magħna. Ftit tal-ġranet ilu, il-kol kemm aħna tiftakru, niżlet ħafna xita. U n-nies li kienu joqogħdu Valencia quddiem traġedja kbira f'min se jwaħħlu. Il-gvern, is-sindku, dawk li jagħtu r-rapport tat-temp, dawk li suppostaw l-alarm. Tant kienu mweġġejn in-nies li bdew jgħidu għax mettu n-nies konna nippreparaw. Għax ma kienx hemm alarm, kieku konna nkunu nafu, konna neħilsu minn traġedja bħal din. Il-qari tal-lum huwa eye-opener għax mettinniex. U x'qed jgħidilna Ġesu illum? Żewġ affarijiet. Qed nużaw il-kulur vjola, maħniex ngħidu l-glorja sa ma ngħiduha festi partikolari l-aktar fil-lejl qaddis tal-miliet. Se jkun żmien li fih aħna nistennew iktar. Huwa differenti mill-vjola tar-randan. Wieħed penitenzjali fir-randan imma fl-avvent stennija. U allura hemm żewġ affarijiet marbuta. Ġesu ġie. Ġesu qatt jerġa' jiġi. Ħbib tiegħi, Ġesu ġie. U ġie biex jurina kemm iħobbna
U aħna għandna grazzja illi nilqoh f'qalbna biex dik l-imħabba li huwa tagħna nkunu nistgħu naqsmuha kemm hawn dbatija fid-dinja. Hekk kemm hawn nies dalgħodu kont hekk ftit l-isptar u n-nies jgħidulek Fader. Hekk jarawk għaddej hemmhekk. Isma' għaddejjin minn hekk. U ngħidilhom il-lejla ta' Pino ħanitolbu għalikom. Għaliex? Għax l-imħabba meta feruta ngħaddu minn mument l-iktar qiebes ta' dlam. U l-esperjenza ta' Ġesu li twilet biex jgħidilna ħaġa waħda. Jien ma nafx ħlif inħobbkom. Jien ma nafx ħlif neħles il-midneb. Jien ma nafx ħlief li intom uliedi u allura ma nistax ninsikom. Jien ma nafx ħlif irrebbaħkom fuq id-dnub u x-xitan. Jien ma nafx nagħmel ħlief li nixtieqkom tibqgħu f'dik l-imħabba għal dejjem, dik l-imħabba li ma tmut qatt. Dan huwa Ġesu li ġie. Dawk huma d-dwal li tebtbu, jew il-kartolina, jew ir-rigal, jew dak kollu li jista' jiġri. Fil-qalb tiegħi inħossni maħbub, maħbuba. Jien li mmur il-quddies u llum nixtieq ngħidlu ġejja sena oħra tini li ma nitlef qatt Ewkaristija fejn nista' tqarbin is-sagrament tal-qrar. Atti ta' karità li jinħossni maħbub, li jinħossni mifhum, li jinħossni milquh biex jien imbagħad. U l-aħħar ħaġa, malli jispiċċa l-konsagrazzjoni, il-qassis fil-preżenza tal-Ewkaristija Ġesu ħaj aħna ninżlu għarkubtejna jgħidilna dan il-misteru li trid il-fidi biex temnu, il-misteru tal-fidi. U aħna x'ngħidu? Inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Inxandru bil-ferħ li int ma bqajx fil-qabar, il-qaw minn tiegħek. Imma l-aħħar waħda hija t-tieni sens tal-avvent. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Ħbib tiegħi. Jista' jkun hemm it-taqlib tax-xemx, il-qamar, il-kwiekeb, il-klima, il-gwerer fid-dinja, il-mart li jittieħed, l-inkwiet, il-ġlied, id-batijiet. Imma l-aħħar kelmi ta' dak li ġej. Erfgħu raskom, qawwu qalbkom. Għaliex? Biex nagħmlu deċiżjonijiet tajba. Illum! Dik il-kelma li ngħidu niddixxerni. X'jgħidilna fil-prattika? Għamlu xi ħaġa tajba. Isru, iftħu għajnejkom u għamlu dmirkom jekk hemm uliedkom fid-dar. Tgħidli għax minn waħda dieħel u l-oħra ħira. It-tajjeb li tiftaħ għajnejn dak li jkun. Kemm ridet tiftaħ li għajnejja ommi, kemm rid jiftaħ li għajnejja missieri. Kemm hu sabiħ ġej biex isibna lesti. U kif se jsibna? Kif se jsibna? Ma' quddiem miegħu ara x'jgħidilna hawnhekk u nispiċċa. Oqgħodu attenti. U ħafna mhumiex attenti. Dummi kiel mitfun hemmhekk ara kien jgħidilna intom mifxulin aħseb wara jiġi llum. Lis-seminaristi kien jgħidilna l-ikbar dnub tagħkom għax frustrati qegħdin hawnhekk u ma tafux għalfejn qegħdin. Oqgħodu attenti. U qisu li l-ikel u x-xorb żejjed u s-sokor u nistgħu nżidu il-famuża droga li qatlitilna l-isbaħ ġenerazzjoni ta' Malta. Il-famuża droga, xi flaġell. Min jaħdem f'dan il-kamp jaf. Min għandu l-ulidu jaf xi tbatija dik l-omm u dak il-missier. Min għaddej mill-vjolenza domestika minħabba x-xorb żejjed. Min għax nefaq kollox m'għandux jagħti l-ulidu. Għodu attenti. Il-ħsara hija kbira. U li tiżra taħsad.
U dak li żrajna u li qed niżiraw qegħdin narawh. U Ġesu illum jiftħilna għajnejna u għodu attenti, mhux il-passjonijiet tal-ġisem, mhux is-sustanzi, mhux id-droga, mhux il-pornografija, mhux il-prostituzzjoni, mhux is-serq u l-qerq, mhux dak li ħażin, dak ma jimliex il-qalb tal-bniedem qas il-ħafna tħassib għal-ħajja ta' kuljum. Dak kif ġejna, dak kif ġejna. M'għandi ħin għal ħadd, iwa l-ommok ġej il-miliet u dik l-anzjana rabbi d-disa u disa ma jmorrux jarawha jew iċemplu. Għandna flagell li fih jekk qed nistennew it-tieni miġja ta' Ġesu, hekk jien niftaħ qalbi għax għalaqna qalbna fl-egoizmu tagħna. Għalaqna qalbna u mhux biss m'għandix ħin biex nagħmel xi ħaġa tajba, m'għandix ħin għal Alla. Hux veru. U mbagħad jiġri, u mbagħad veru għal ġolħajt. Kemm aħna xortina tajba li sibna lil Ġesu u għodu attenti jerġa' jgħidilkom għax jiġi fuqkom il-jum mingħajr ma tindunaw. Iwa nindunaw kif għaddew 65 sena, kif għaddew 70, kif għaddej minn dan kollu. Nispiċċa. In-nies ta' Valencia xtaqu min jiftħilhom għajnejhom, xtaqu min jgħidilhom. U forsi kellhom raġun għax kienet tiġi evitata traġedja kbira. Lilna għax għandna min uħobna, għandna min jiftħilna għajnejna. Imma ħafna nies mhux jagħtu kasu. Ġesu, ħallina ngħidulek flimkien mal-Madonna minn dan is-santwarju. Ejja mulej Ġesu. F'dawn l-4 ġimgħat tal-Avvent ħarsu lejja bħallum ġimanna l-Immakulata. Il-Madonna qiegħda hemmhekk u dak it-zok ta' ġesse għax Marija fetħet il-bieb, mhux għas-sokor, mhux għall-vizzju, mhux għall-vjolenza domestika, fetħet il-bieb għall-imħabba. U minn dak il-bieb tatna lil Ġesu li huwa l-imħabba. Li ġie, imma jerġa' jiġi. Imma bejn il-biera u għada, importanti kif aħna jien u int illum quddiem Alla. Amen. Jiena nemmen falla wieħed, il-missier li jista' kollox, ħala is-sema u l-art dak kollu li jidher, dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul natura waħda mal-missier bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin għall-fidwa tagħna, għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni sar bniedem. Salbuh għalina bata ta' Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq l-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li jumu mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben, u tkellem b'fom il-profeti, knisja waħda, qaddisa, kattolika apostolika, nistqarma mudija waħda l-mafra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Iż-żmien wasal, indmu u emnu fil-bxara tajba, l-ewwel kelma li jgħid Ġesu. U sakemm għadna fi żmien ejjew bil-qawwa tal-Ispirtu Santu nagħmlu t-talb tagħna. Nitolbuk mulej għall-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Anton, is-saċerdoti reliġjużi, id-diakni, l-katekisti, partikolarment dawk li għadha se jippritkaw biex din il-kelma tħejji l-qalb tal-bniedem għall-laqgħa tiegħu ma' Alla. Nitolbu eħlisna mill-vizzju tal-vjolenza domestika
eħles il-min daħal fil-ħabs tal-alkohol u d-droga, eħles lil dawk li daħlu fil-vizzju tal-pornografija u l-prostituzzjoni. Eħlisna f'dan iż-żmien meta ngħidulek int biss timla lil qalbna, nitolbu ismana. Dawk li dalodu hekk wettom it-talb fl-isptar, samok, dawk li rċevew xi risposta fuq saħħithom, dik l-om li għandha l-bina marit. Ejja nitolbu għaż-żgħażagħ tagħna, hekk qed nibdew sena liturġika ġdida, nibdewha mal-Madonna biktar ħeġġa u aħna stess nagħmlu l-ġid. Hekk impoġġu imħabba fejn m'hemmx imħabba. Dan huwa l-avvent, dan hu l-miliet. Ir-resqu t-talb tagħna minn idejn Marija bl-intenzjonijiet tagħkom u bil-qalb ngħidula qaddisa Marija Omm Alla. Nfakrukom li l-ġabra tal-lum kif nagħmlu darba f'xahar hija ġabra biex ngħinu ħalli nagħtukom servizz mill-aħjar lil dawk li jżuru f'dan is-santwarju. Kulħadd jagħti kif jista' u kemm jista' imma li tagħtu għatuh mill-qalb. Jitolbu uħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla missier li jista' kollox. Ilqa l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti tajtna. Għamel lill-qima li natuk tħejjina l-frott tal-fidwa li jint tatina fis-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfo qlubna l-fuq. Zuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem ġewwa Betlem temm il-pjan li jintħejjej għalina u fetħilna it-triq biex ħadd minna ma jintilef. Imma terġa' jiġdar boħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu biex fit-tieni miġja tiegħu niksbu l-premju li bħalissa qed nisru għalih u nistennewh bit-tama għax kont int stess li wettulna. Għalhekk mal-anġlu u l-qaddis ninfaħruk u bil-qalb intennulek. Qaddis. Qaddis tassew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek jisiru għalina l-ġisem id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħata minn rajħi bati ħal-ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' raddi l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu il-koll.
Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi jinħabru għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja, l-kalċi tas-salvazzjoni, inroddulek ħajr għax intoġbok tilqana un quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna, nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Mulej jiftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba mal-Papa Franġisk, l-isqof tagħna Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek il-benefatturi mejtin ta' dan is-santwarju. Dawn l-aħħar sigħat tax-xahar iddedikat lill-eżistana mejtin nagħmlu talba speċjali. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuka tililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, il-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja jagħmel illi magħhom infaħruk, insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma l-Ispirtu Santu, kull ġih kull glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Hawnhekk hawn Ġesu li jagħti sens għal fejn aħna ġejna hawnhekk. Ejjew nagħmlu l-qalb u ntennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna, missierna. Għafrinna għnobiet, ek naħfru l-minuħati għalini. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħinja tijak paċi fi żmienna, nkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu dak li l-apostla qed tgħidu lilna, inħallilkom isliem, natikom il-paċi tiegħi. Tħarix lejn dnubiet nizdaħares li l-fidi tal-Knisja tiegħek għati jasliem laqda li jintrid fint li tgħix int li s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi. Nejdu flimkien u nibqgħu bil-wifqa sal-ħin ta' tqarbin. Flimkien. Ħaruf talla itneħħi dnubiet tad-dinja danu il-ħaruf talla. Danu Ġesu li f'Betlem twilet għalina. Danu Ġesu li qed nistennew it-tieni miġja tiegħu fil-glorja. Ħen jindawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf mulej. mulej, ejja l-għaddumx, ejja mulej, ejja la tiddawarx, jitroni tas-sema ħalli. Tqarbina ta' xewqa, Ġesu tiegħi, jiena nemmen fik li tassew tinsab fis-Santissimu Sagrament tal-altar. Inħobbok fuq kollox
u nixtieqek fir-ruħ tiegħi. La darba issa ma nistax nilqek f'qalbi sagramentalment, ejja l-inqas spiritwalment. Jiena nagħlqek daqs li kieku ġejt ġewwa fija. La tħalliqat li jiena infiret minnek. Grazzi Sinjur Alla u aħfiri li Sinjur Alla. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Heja, heja mulej, heja, heja laddumx, heja, heja mulej, heja la tiddawwarx. Min flok maxtura tnigges li l-qalbna hejja jidilek u sħana tali meħabba flok ħriqi l-estejnilek. Ejja, ejja mulej, ejja, ejja laddumx, ejja, ejja mulej, ejja la tiddawwarx. U jistennewk hawn magħna Giuseppi u Marija u l-anġli ħajkanetawlek mill-ġdid l-anjas mewwija. Ejja, ejja mulej, ejja, ejja laddumx, ejja, ejja mulej, ejja la tiddawwarx. Ejjew issa fiskiet li għandna l-Ġesu ġo qalbna, nkunu nistgħu ntennu ilu bil-qalb, ejja mulej Ġesu, għandna bżonnok. Mingħajrek, ejja mulej Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Grazzi Sinjur Alla, aħfirli Sinjur Alla, nitolbu. Għamel mulej lill-misteri li għal-jom inġbarna ikunu taġġita għalina. Għallimna bihom inħobbu l-ħwejjeġ tas-sema. Fil-mixja tagħna fost il-ħafna affarijiet li għaddu minn d-dinja stess nintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem bi Kristu Sidna. Hekk inħeġġukom ħafna issa li tħallna fi żmien tal-Avvent, hawnhekk is-santwarju joffri diversi għajnuniet. L-ewwel, kull nhar ta' Ħadd fl-għaxija fis-6:30 is-santwarju jibqa' miftuħ għal dik li ngħidula l-lezzjo divina, għadha jkollna magħna lill-isqof fis-6:30 ta' fl-għaxija. Kull nhar Terba u nhar ta' Sibt fit-8:15 ta' filgħodu mal-qudiesa jingħatu ukoll it-talb tas-salmi. Imbagħad biex ngħinu lill-oħrajn tpoġġi is-siġra tal-karità fil-Knisja biex intom iġibu xi oġġetti tal-ikel ħalli nkunu nistgħu nagħtuhom il-familji fil-bżonn. U l-aħħar u mhux l-inqas bħallum ġimgħa nkunu lejliet l-Immakulata Kunċizzjoni u allura fis-sitta
nħeġġukom tiġu ftit qabel intom li tiġu għall-qudiesa tas-6:30 ikonna talb marbut mal-festa għażiża is-solennità tal-Immakulata Kunċizzjoni. Ma naħsib li ġej fis-6 tibda l-velja u fis-6:30 il-qudiesa. Min għada minnkom imur jista' jagħti d-demm ħajkunu fil-berġa tax-Xewkija bejn it-8 u s-sija. Ħudu magħkom il-karta tal-identità. Ħanitlob il-barka tal-la fuqkom, wara ngħidu 3 Ave Marijiet, hemm ħafna nies li qegħdin jarawna u aħna ngħidulhom ħanitolbu għalikom. U mbagħad wara li ntennu 3 Ave Marijiet għal min jixtieq joqgħod għal dawk li qalet il-Madonna biex ngħidu ħalli niftakru fit-3 ijiem li damet fil-qabar, wara min jixtieq minnkom nidħlu fil-kappella min jixtieq talb partikolari u speċjali nagħmlu ftit mument żgħir ta' talb u nitlob il-barka talla fuq il-każijiet jew l-istorja jew ringrazzjamenti tagħkom bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pino. U dan nagħmluh anki għalikom li ma tistgħux tiġu hawnhekk fiżikament imma tixtiequ li nitolbu għalikom. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier li ben u l-Ispiritu Santu fuq ħarsitna fuq il-kwadru. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulejmija imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulejmija imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulejmija imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Insellmula flimkien u ngħidula Madonna ta' Pino, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu. Smajt li